Separated. Dan huwa isem it-tielet produzzjoni li nħadmet f'pajjiżna għal din is-sena. B'nefqa ta' madwar €1,700,000 din il-produzzjoni Taljana u Maltija li fiha jaħdmu 9 persuna inħadmet f'diversi lokalitajiet f'Malta fosthom f'San Pawl il-Baħar, Mellieħa u Sliema. Il-Kummissarju tal-Films Johan Grek qal li anke fi żmien pandemija din l-industrija baqgħet taħdem. Għal darb'oħra qed nuru li Malta qed tkompli tattira produzzjonijiet minn pajjiżi differenti tad-dinja u għal darb'oħra qed naraw in-nies fl-industrija ikomplu jaħdmu. Id-direttur Alessandro Capon spjega kif din hija produzzjoni komika li fiha l-karattri se jgħixu l-ħajja tipika Maltija. Dan għal kontrarju ta' produzzjonijiet oħra li jużaw lil pajjiżna għax-xenarju tiegħu iżda fl-istorja jkunu urewh bħala pajjiż ieħor. We choose to shoot in Malta and declare we are Malta. I mean, because many full movies is shooting in this country, but they use us another different, like locations. We declare we are Malta. People live in Malta, so we use the reality of Malta. This is, for me, interesting on the, for the background, the comedy. Il-Ministru għat-Turizmu Clayton Bartolos tqar kif l-impenn tal-Gvern huwa li jkompli jsaħħaħ din l-industrija. L-impenn tal-Gvern huwa wieħed ċar. Dik il nkomplu insaħħu din l-industrija hekk importanti u reżiljenti għal pajjiżna. Qed naraw li nsaħħuha billi nkomplu ntejbu l-mekkaniżmu tal-cash rebate u fl-istess waqt ninvestu iżjed fl-infrastruttura billi ninvestu f'żewġ sound stages ġodda għal pajjiżna.